Natukom il-lejla tajba u inselmulkom f'xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex. Il-filmati li qegħdin taraw juru iċ-ċittadella l-għolja fil-Belt Victoria illi fija hemm il-maqdes ewlieni tal-Gżira u d-Djoċesi ta' Għawdex, il-Katedral tal-Assunta. F'inqas minn xahar wara l-ordinazzjoni presbiterali ta' saċerdot ġdid għad-Djoċesi tagħna, illum mill-ġdid l-Isqof Anton Tewma sejjer imexxi ordinazzjoni sagra oħra. Din id-darba l-ordinazzjoni ta' żewġ akkoliti bħala djakni. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir f'Takerċem. Il-ħin huwa s-6:30 ta' filgħaxija u kollox ippreparat sabiex fil-katedral minn hawn ftit tal-minuti oħra tibda din iċ-ċelebrazzjoni solenni. Il-liturġija sejra tkun animata bil-kant mill-kor djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Sejrin nassistu għal dawn il-momenti sbieħ illi fihom dawn iż-żewġ żgħażagħ illi issa prattikament temmew il-kors tal-formazzjoni tagħhom fil-filosofija u t-teoloġija fis-seminarju djoċesan bit-tqejjed tal-idejn ta' l-Isqof djoċesan Anton Tewma jingħataw l-ordni sagri, l-ewwel grad minn 3 illi għandu dan is-sagrament. Sagrament illi permezz tiegħu il-magħżulin jiġu bit-tqejjed tal-idejn u fil-każ tas-saċerdozju u tal-episkopat bid-dilka magħżula għall-missjoni biex ikunu għaddejja ta' Kristu u tal-Knisja. Li fih Monsignor Isqof Anton Tewma se jordna żewġ djakni lil żewġ semaristi Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria u l-Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u ta' San Girgor il-Kbir f'Takerċem. Id-djaknu għandu sem speċjali fil-missjoni ta' Kristu għaddej. L-istola u d-dalmatika li huma l-ilbis ta' djaknu juru b'mod esterjuri l-uffiċċju tiegħu ta' għaddej. Fost id-dmirijiet li għandu, id-djaknu jassisti l-Isqof u l-presbiteri fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa l-aktar fl-Ewkaristija. Għandu wkoll id-dmir li qarben li jassisti għażwieġ u jbierku u li jipproklama l-Evanġelju, jgħixu u jippritkaħ bl-eżempju tiegħu. Sabiex inżommu ambjent ta' talb u ġabra, nistednukom titfu il-mobiles u segwu iċ-ċelebrazzjoni minn fuq il-ktejjeb u l-fuljetti li tqasmulkom. Nitolbukom sabiex wara din iċ-ċelebrazzjoni tħallu l-libretti imqasma fejn sibtuhom. Inqumu bil-wifqa.
Il-kor fil-ftuħ ta' din iċ-ċelebrazzjoni kanta l-innu sabiħ lill-Ispiritu Santu. Ejja Spiritu ħalliq, ejja Spiritu Qaddis, Veni Creator Spiritus. Huwa innu antik fil-liturġija tal-Knisja, tant assoċjat ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kbar fil-ħajja tal-poplu ta' Alla, partikolarment l-ordinazzjonijiet ta' djakni, presbiteri u isqfijiet fejn il-Knisja titlob id-dawl u l-qawwa tal-Ispiritu Santu fuq dawk li jiġu magħżula u kkonsagrati għal mulej. Lejla fil-fatt din iċ-ċelebrazzjoni kemm il-darba se nisimgħu invokazzjonijiet lill-Ispiritu Santu, il-protagonista fil-ħajja tal-Knisja, dak li jagħżel, jaqawwi, jikkonsagra. Ninsabu wkoll biss ftit jiem wara il-festa tat-twelid tal-Knisja u l-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli f'Pentekoste. Għalhekk inħallu l-Ispiritu jidħol ukoll fil-qlub tagħna, fid-djar tagħna, aħna u nsegwu mqar minn djarna din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis inġbarna fl-imkien saċerdoti reliġjużi, ikkonsagrati, lajċi, aħna l-koll biex nitolbu u nilqgħu id-don ta' Alla, llum id-don tal-Ministeru ta' Djakonat, id-don tal-qadi, illi se jinżel fil-milja tiegħu fl-ewwel grad tas-saċerdozju f'Samwel u f'Marlon. Imma wkoll l-iżgowr jixtieq jiġġedded fija, fik, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Aħna djakni, aħna qaddejja, mhux l-siera mhux skjavi, imma qaddejja b'imħabba, għax maħbuba, mimlija bl-imħabba biex inħobbu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dan id-don ta' Alla, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. U nitolbu maħfra lil Alla biex inkunu denji ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Jew nitolbu maħfra flimkien, nistaqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtijat tiegħi, bl-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u li lkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. O Alla, intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Lil dawn il-qaddejja tiegħek li illu moġbok tażilhom għall-Ministeru ta' Djakunat, imlihom bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Ejnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fit-Testament il-qadim fil-ktieb tan-Numri li sejrin nisimgħu jixxandar minnu l-qari issa l-ewwel qari u li t-tribu ta' Levi kienu magħżula għal qadi fit-Tempju ta' Alla. Dawk li imbagħad Kristu waqqaf bis-sagrament bħala diakni kif naqraw fl-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem il-mulej kellem il-Mose u qallu: Ressa it-tribu ta' Levi biex iservu lil Aaron il-qassis u jieħdu ħsieb kull ma jeħtieġlu u kull ma jkun hemm bżonn għall-laqa quddiem it-tinda tal-laqa fis-servizz li għandu jsir fit-tabernaklu. Jieħdu ħsieb it-tamir tat-tinda tal-laqa u ta' kull ma jeħtieġ għal uliet Iżrael fis-servizz fit-tabernaklu. U inti tagħti l-Leviti lil Aaron u lil uliedu tagħtihomlu minn fost uliet Iżrael għal kollox. Il-kelma tal-mulej. Is-salm sejjer jitkanta minn Diana Zammit illi tiġi kuġina ta' wieħed mill-ordinandi Marlon. Sejrin inkantaw flimkien magħha ir-responsorju illi sejrin nisimgħu issa.
Se nisimgħu issa t-tieni qari illi sejjer jixxandar minn wieħed mill-letturi Fabio Cini. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, bija nnifsi ma niftaħarx ħlif b'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar, ma nkunx qed nitbellaħ għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fir-kobor tar-rivelazzjonijiet tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-mulej biex titbiet minni. Iżda hu weġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debolizzi tiegħi, bit-tajjir, blaks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej. San Pawl fit-tieni qari tkellimna dwar id-djufija tiegħu illi bil-grazzja ta' Alla issir fih l-aktar ħaġa qawwija. Din hija s-sejħa lil kull imammet illi jafda djufija tiegħu fil-qawwa ta' Alla illi kapaċi jibdel imqar id-dnub tagħna fi grazzja. San Pawl għalhekk isir ukoll mudell għall-imsejħin kollha kif smajna f'dan il-qari sabiħ li għadu kemm ix-xandar. U issa fil-Vanġelu sejrin nisimgħu lid-djaknu illi sejjer iħabbru propju aktar mill-djaknu fil-verità din is-sena għandna saċerdot, is-saċerdot il-ġdid tad-djoċesi tagħna Dun Matthew Borch, propju silta mid-diskors ta' Kristu fl-aħħar ikla tiegħu mal-Apostli fejn jagħti il-kmandament il-ġdid tal-imħabba dan mill-Vanġelu skont San Ġwan. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħta ħajtu għal ħbiebu. Jekk intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għax kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex morru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu l-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Smajna hemmhekk ix-xandira tal-Vanġelu Ġesu illi lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom ma nsejħilkomx aktar qaddejja imma ħbieb għax fdajtilkom il-ministeru tiegħi u ħabbejtkom tassew. Id-djaknu msejħa biex ikun qaddej imma wkoll ħabib ta' Ġesu Kristu. Din hija s-sejħa ta' dawk kollha illi jersqu sabiex jirċievu dan il-ministeru kbir fil-Knisja.
Wara li l-isqof issa qiegħed ibirek bil-ktib tal-Vanġelu lill-miġema hawnhekk preżenti, se nassistu għall-ewwel parti tar-rit tal-ordinazzjoni djakonali. Ir-rettur jersaq biex jagħmel dialogu qasir mal-isqof, però qabel issir is-sejħa tal-kandidati għall-ordinazzjoni sagra. Jersqu dawk li se jkunu ordinati djakni. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri, il-Belt Victoria. Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkorso San Girgor il-Kbir ta' Kerċe. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob li inti tordna lil dawn ħutna għall-Ministeru ta' Djakonat. Taf jekk jistħoqilhomx Jiena nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqhom. U minn dan kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naslu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakunat. Irroddu ħajr lill-Alla. Ekku dak kien dialogu qasir imma sinifikanti bejn ir-rettur tas-Seminarju Dun Joseph Bajjada u l-isqof ta' djoċesi fejn saret l-għażla tal-kandidati issejħa lilhom bisimhom u tweġiba tagħhom hawn jien. Issa sejrin nisimgħu l-omelija f'din l-okkażjoni tal-lejla tal-ordinazzjoni djakonali mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Eżjes, Marlon u Samuel, xi grazzja kbira li l-lejla l-Ispirtu ta' Alla se jagħżel li jinżel fuqkom u jagħtikom il-karisma, jagħtikom id-don, ir-rigal. Allura xi ħaġa sabiħa ta' djakonat li tkunu għaddejja. Il-qari li intom stess żiltu fi ħafna xtasar. Hekk inħoss li verament hu qari wieħed wara l-ieħor. Hekk fl-ewwel qari Alla jikmanda lil Mosè biex in-nies li ġejjin mit-tribu ta' Levi isiru għaddejja ta' dawk li ġejjin mit-tribu ta' Aaron. Fi kliem ieħor, Alla jagħżel fil-providenza tiegħu fil-pjan tiegħu biex il-Leviti, dawk li kienu ġejjin minn nies Levi, ikunu is-servi il-qaddejja tas-saċerdot ta' Aaron. U Alla jidħol fid-dettall, jgħidilhom x'għandhom jagħmlu, jitkellem minn email, jgħidilhom li jridu jħejju t-tinda, jgħidilhom li jridu jħejju t-tabernaklu, jgħidilhom li jridu jmiddu jdejhom, li jridu jwettqu, li jridu jagħmlu. Però dan nafu li mhux biżżejjed, il-kol kemm aħna nafu illi jekk għalina il-vokazzjoni saċerdotali fl-ewwel grad tagħha, id-djakonat, fit-tieni grad tagħha, is-saċerdot, jew fit-tielet grad tagħha, l-episkopat. Jekk nirrenduhom biss għal atteġġjamenti ta' email, għal komportamenti, għal emejjel, għal x'għandna nagħmlu, irridu nqazzu, irridu mmorru nqarbnu, irridu nqarru, irridu mmorru nżuru l-morda, irridu mmorru. Jekk nirrenduh għal daqshekk biss, naqgħu f'dak li ngħidulu il-funzjonaliżmu. Jiġifieri insiru impjegati, insiru sempliċement nies illi għandhom xogħol xi wettqu biex idaħħlu l-ħobsna ta' kuljum, ħafna drabi marbuta mal-azzjonijiet, mal-email li aħna nagħmlu, inwettquh u nħossuna f'wostna. Imma daqshekk biss huwa ftejt żgur illi id-don li Alla qiegħed jagħti lilkom illejla, id-don li Alla talilna, id-don tad-djakunat li l-kol kemm aħna għadna nġorru fina
U d-don tal-qadi tas-servizz li l-mulej talilkom mas-sagrament tal-mamudija, id-don li talil kulħadd, aħna l-kol kemm aħna għaddejja ta' xulxejn, ma nistgħux nirriservaw biss, nirristrinġuh biss għal email, għal xi ħaġa li nagħmlu għal xi ħadd, għamilnija, ippanċjajna, għamilna dak li kellna nagħmlu u tlaqna. Tkun xotta wisq, tkun mejta wisq, tkun kiesħa wisq, sejħa illi tirrendi ruħha sempliċement għal email esterjuri. U San Pawl jidħol iktar fil-fond allura ta' dan il-qadi, ta' dan il-ministeru, fit-tieni qari sabiħ li għażiltu. Tant jidħol fil-fond fih San Pawl illi jgħidilna illi jekk aħna nirristrinġu rwieħna biss għal dak li għandna nagħmlu għall-email, nistgħu naqgħu f'żewġ riskji. Li min huma dawn iż-żewġ riskji? Ir-riskju li niftaħru bil-kapaċitajiet tagħna. X'jiena qed nagħmel, għax jien kapaċi nipritka, għax jien kapaċi nżur il-morda, għax jien kapaċi norganizza sew il-liturġija, għax jien kapaċi nżomm id-dar nadifa, għax jien kapaċi nagħmel ix-xogħol tiegħi sew u s-solt nagħmlu tnejn, għax jien kapaċi. Allura il-ftaħir jien kapaċi. U dan huwa riskju. Riskju mhux tagħkom biss imma tagħna wkoll is-saċerdoti. Riskju marbut mal-funzjonaliżmu. Riskju marbut ma' nagħmel dak li għandi nagħmel. Imma hemm riskju ieħor jgħidilna San Pawl li minnu. Ir-riskju li niffukaw fuq ix-xewka, ir-riskju li niffukaw fuq id-djufija, fuq id-difett. U allura jekk l-ewwel riskju jkun illi niftaħru, jekk l-ewwel riskju jkun illi aħna nkunu biżżejjed għalina nfusna, li aħna kapaċi m'għandna bżonn ta' ħadd, allura nibdew naġixxu weħidna. It-tieni riskju u ikraħ u jbeżza daqskemm l-ewwel wieħed li minnu t-tieni riskju li naqtaw qalbna. Li naqtaw qalbna. U jien m'iniex kapaċi għal dejk, u jien nibża nidħol għall-oħra, u jiena aħjar noqgħod bi kwiet id-dar, u jiena u nispiċċaw irtirati prekoċi. Nispiċċaw nirtiraw qabel iż-żmien. Nispiċċaw persuni illi bl-iskuża li aħna maħniex kapaċi, li aħna naqtaw qalbna, nispiċċaw persuni illi nfittxu il-kumdità tagħna, li nfittxu li noqogħdu sew aħna. Dawn huma żewġ riski li semmihom San Pawl fil-qari fit-tieni qari sabiħ li smajna u li għandkom fidejkom il-karti li għandna tal-qari. Imma bad San Pawl jagħmel qabża u jgħid jien ma nistax nibqa' mwaħħal mal-kapaċitajiet tiegħi u noqgħod niftaħar. U jien laqas nista' nibqa' mwaħħal max-xewka li għandi f'ġismi li tlabtu 3 darbiet lil Alla jneħħieli u ma neħħielix. U hawnhekk San Pawl jagħmel il-qabża. U jidħol f'dimensjoni li tmur lilien mid-dimensjoni umana. Jitla f'solar ieħor. Ma jibqax ħares biss lejn l-esperjenza tal-qadi. Kif kienu jħarsu lejja sempliċement il-Leviti, il-qaddejja tas-saċerdozju tal-Antik Testament, bħala obbligu, bħala xogħol, imma San Pawl jitkellem minn kelma importanti. Jitkellem mill-grazzja. Biżżejjed għalejk il-grazzja tiegħi. Ekku f'din il-kelma grazzja, biżżejjed għalejk il-ħarsa tiegħi, il-predilezzjoni tiegħi, l-għażla tiegħi, biżżejjed għalejk il-fatt li nlilek għażiltek, biżżejjed il-fatt li għalejk biżżejjed il-fatt li nħadd grazzja miegħek. Din titfana f'dimensjoni totalment differenti. Minn dik li sfortunatament, tendenzjalment, l-inerzja titfana fija. Jew kuntenti bil-kapaċitajiet tagħna, jew frustrati bil-limiti tagħna. Jew kuntenti għax qed nirnexxu, jew frustrati għax ma wasalniex fejn ridna naslu. Titfana f'dimensjoni oħra. U li din id-dimensjoni? Il-Vanġelu. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu. Il-Vanġelu jidħol fil-qalba, fil-profondità ta' dak li jfisser il-qadi, is-servizz, għan-nisrani, imma b'mod speċjali għalikom, b'mod speċjali għalina, imma lina l-koll, imma b'mod speċjali għalikom il-lejla. Xi tfisser taqdi?
L-ewwel qabel kollox Ġesu jagħmilha ċara. Ma nsejħilkomx, semewha kemm sabiħa, ma nsejħilkomx iktar għaddejja. Imma se jaħdilkom ħbieb. Ħbieb. X'jiġifieri ma nsejħilkomx iktar għaddejja, imma nsejħilkom ħbieb. X'inhi din il-grazzja? Alla li ħa grazzja miegħek, Alla li ħa grazzja miegħek, Alla li ħa grazzja magħna, Alla li b'xi mod ma' kull wieħed u kull waħda minna ħa grazzja magħna. Alla jħobbna, l-imħabba kbira tiegħu għalina li tagħmilna li tatina serenità, li tatina paċi fil-qalb. Alla hu id-diaknu per eċċellenza. Alla hu l-ewwel wieħed li jinżel arkubtejh u jaqdi. L-istorja kollha tas-salvazzjoni mill-ewwel mument, mill-ewwel att tal-ħolqien, sat-tmiem tad-dinja, mhux għajr ċelebrazzjoni waħda tad-djakonija ta' Alla. Anki Alla bħalissa lilna, anki bħalissa f'dan il-mument, qiegħed jaqdina, qiegħed iħobbna. Aħna frott, riżultat, effett, ħajjejn, grazzi għall grazzja ta' Alla. Grazzi għall-imħabba b'xejn, mingħajr kundizzjoni ta' Alla għalina. U jgħidha ċar Ġesu fil-Vanġelu lill-Apostli tiegħu. Jgħidha ċar, kif ħabni missieri, hekk inħobbkom jien, hekk ħabbejtkom jien. U hawn allura il-qadi tagħna ma jibqax frott ta' dmir, frott ta' pejs. Il-qadi tagħna isir esperjenza waħda ta' mħabba riċevuta, imħabba kontemplata, imħabba li ssir ferħ, qed ngħidilkom dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ, u imħabba li toħroġ mogħtija. Imma hawn l-essenza, il-qofol tal-qadi. Il-qofol tal-qadi jinsab fl-imħabba ta' Alla għalija, fl-imħabba ta' Alla għalikom. Kif konna nerġgħu inqalbu dak il-Vanġelu u nsibu almenu 9 darbiet il-kelma mħabba, il-kelma agape, 9 darbiet. 9 darbiet, 3 għal 3. Il-numru 3 nafu xi fisser fl-iskrittura. 9 darbiet, il-kelma imħabba, il-qofol, iċ-ċentru ta' kull għażla l-isranija, imma b'mod speċjali tal-għażla tagħkom, mod speċjali tal-għażla tagħna. U aħna llejla rridu nistaqsu jekk aħniex qegħdin inħallu lil Alla jħobbna. Hekk dik il-frażi qawwija ta' San Pawl, tfixklewx lil Alla milli jħobbkom, ħallu lil Alla jagħmel ħnina magħkom, ħallu lil Alla jħobbkom. Hekk kemm għandna bżonna dik il-frażi, għax hi l-oriġni, hi s-sors, hi l-fundament ta' dak kollu li nagħmlu jekk li rridu li jkun awtentiku, veru, effikaċi, jiġifieri ħalli l-frott effettiv u jimliena lilna bil-ferħ. Ħallu lil Alla jħobbkom, ejjew inħallu lil Alla jħobbna. Ejjew inħallu jħobbna. Dan hu l-kmandament għal 5 darbiet Ġesu semmija fil-Vanġelu tal-lum. Dan hu l-kmandament li jiena nagħtikom. Li tħobbu lil xulxejn, imma dan il-kmandament entelos, hekk qiegħda bil-Griek entelos, fi kliem ieħor l-iskop li rridu nilħqu ma' xulxejn. L-iskop li diġà qiegħed ġo fina, fina, imma qiegħed barra minna. Dan hu li għandna bżonn. Dan hu li għandna bżonn bħala bnedmin, dan hu li għandna bżonn bħala saċerdoti. Qiegħed fina u barra minna, din l-imħabba li toħroġ. U jekk il-vokazzjoni tagħna kollha kemm aħna, minnu miżżewweġ, minn mewx, aħna s-saċerdoti, intom li se ssiru djakni, jekk il-vokazzjoni tagħna, s-sejħa tagħna, ma ngħixuhiex f'dan il-kuntest, f'din l-atmosfera ta' mħabba kontinwa ta' Alla lina, imħabba li lilna timlina, imħabba li mbagħad tfawwar u toħroġ mis-sejr qadi, allura nibqgħu għaddejja u ma nsirux ħbieb. Inkunu għaddejja u ma nsirux ħbieb. Interessanti għax il-kelma djaknu hija kelma Griega li tfisser tkun għaddej imma għaddej ta' ċerta dinjità,
għaddej mażul minn xi ħadd li jħobbok, għaddej mażul maħtur minn fost ħafna oħrajn li jaħdmu iva, imma inti maħtur għax speċjali. Għax inti għandek rabta kbira mal-persuna li lilek qed tqabdek taqdi. Waqt li l-kelma doulos, dule bil-Griek, tfisser tkun skjaf il-sejr. Il-kelma diakonos fija kemm il-qadi is-servizz imma fija fuq kollox l-imħabba. Il-kelma doulos fija biss il-funzjonalizmu, fija biss l-email. Għamel dak li għandek tagħmel u itlaq. Il-minimalizmu. Aħrab fejn tista'. Kollox fuq barra, kollox bi-sforz, kollox bit-qanżieħ, kollox blejja. X'differenza? X'differenza kemm għandna bżonn allura li nibqgħu fis-sors tal-imħabba tagħna. Kemm għandna bżonn nibqgħu marbutin mas-sors tal-imħabba tagħna. Kemm għandna bżonn fit-talba tal-bidu ma nafx innutajtux. Il-kolletta li għamilna fl-imkien jien tlabt lill-Alla biex lilkom jagħtikom li ma taqgħu qatt fit-talb, li tibqgħu perseveranti fit-talb. Kemm għandna bżonnu t-talb, kemm importanti għaliex, għax it-talb x'inhu? It-talb għalina u dak li għalikom il-miżżewġejn u l-ħin ta' fl-imkien. Kemm ngħidulkom ħallu ħin għal xulxejn, għatu ħin għal xulxejn, tkellmu ma' xulxejn, ikkomunikaw fl-imkien. Dak hu it-talb għalina. Dak it-talba li għamilna fil-bidu, ippropju dejn, fil-bidu net. Il-Knisja fl-aqal tagħha taf fejn huma d-djufijiet tagħna. Taf ix-xewka li rridu nkunu attenti għalija, nkunu konxi minna u nitolbu fuqha bħal San Pawl. L-aħħar kelma. Meta il-qadi u djakonija u mhux skjavitu, mhux servitu. Meta l-qadi u frott konsegwenza kważi naturali tal-fatt li tħossok maħbub, tal-fatt li jintħoss li xi ħadd jaqdik il-ħin kollu, li huwa Alla tagħna, li jaqdina l-ħin kollu. M'għandniex għalfejn nitlu fil-Vanġel u nsibu li Ġesu kontinwament jaqdi lill-bniedem. Meta aħna nkunu verament ħbib ta' Ġesu għaddejja. Hekk nixtieqkom hekk tkunu attenti għalija dejn, hekk inħossa ħafna. Aħna noqogħdu attenti għal dak li għandhom bżonn in-nies, mhux għal dak li aħna rridu nagħtu lin-nies. Kemm naqgħu fiha dejn, kemm naqa' fiha anki jien. Biex inkun veru għaddej, biex inkun veru il-kontinwità tal-imħabba li Alla għandu għalija, li jħobbni kif jien, li jipprova jaqdini kif jien, li jinżel għal-kub teħ qudiemi kif jien u jara li min huma l-bżonnijiet id-dettalji tal-ħtiġijiet tiegħi jaqdini fihom, jien l-istess rid nagħmel mal-oħrajn. Jien ma nistax immur diġà bil-programm, bil-pjan u ngħidilhom lill-oħrajn isma' inti jekk għandek bżonn, inti jekk trid, inti le rid nisma' l-ewwel. Rid nisma' u nisma' u nisma' u nisma'. Imbagħad nipprova noffri, imbagħad nipprova nagħti kif nista', kif nista'. Kulħadd limitat, imma nipprova nagħti mhux dak li rrid jien, imma dak li naħseb li ħadd ieħor għandu bżonn. Kemm għandna bżonna dejn, kemm għandna bżonna dejn aħna l-koll, dejn l-attenzjoni li tiġi mill-imħabba li aħna nirċivu minn Alla u mill-attenzjoni li Alla għandu għalina. Għax inkella nirriskjaw l-ewwel wieħed jintafux. Minna nippunta subajja lejn ħadd. Nirriskjaw illi xi ħadd jitlobni ta' silma u jien bil-forsi rid nagħtih il-whisky. U l-whisky mhux tajjeb għalih. U dan huwa riskju li ngħix jien u li nistgħu ngħixu kontinwament il-ħin kollu aħna. U jekk ma nagħtix il-whisky, allura minn għalija li jien minix naqdi. Jekk ma nagħtix il-whisky, allura ma nħossix realizzat. Jekk ma nagħtix il-whisky, allura ma nħossix kuntent. Ew nitolbu lil-mulej. Ew nitolbu il-lejla. Biex nibqgħu nagħmlu din l-esperjenza anke matul din iċ-ċelebrazzjoni tal-attenzjoni tiegħu għalina. Ippermettu li ngħidilkom hekk li kull wieħed u kull waħda minna li hawnhekk. Kollha kemm aħna. Aħna s-saċerdoti minnhom ukoll. Mod speċjali l-lejla Marlon u Samuel. Kollha kemm aħna doni, rigali ta' Alla għal xulxejn. Aħna kollha kemm aħna rigali ta' Alla għal xulxejn. Alla jixtieq li permezz tiegħi nagħmlu kuntenti lil xulxejn billi inkomplu f'din ix-xmara ta' mħabba li qegħdin fija
l-imħabba li Alla għandu għalina u nkomplu nħalluha tinżel bil-qawwa fuq mod speċjali dawk l-iktar li għandhom bżonn. Il-mulej jatina li l-imħabba tagħna tkun tant attenta bħalma kienet tiegħu. San Pawl kien bniedem fil-bżonn, bniedem b'xewka. Kull wieħed u kull waħda minna nies fil-bżonn. U Alla jħobbna fil-bżonnijiet tagħna. U Alla attent l-iktar għal dawk li huma l-iktar fil-bżonn. Ejjew aħna wkoll li għandna din is-sejħa. Inkunu l-iktar attenti għal dawk li huma l-iktar fil-bżonn. U hekk ngħixu d-djakunija tagħna għaddejja imma mhux biss, ħbieb ta' Alla u ta' xulxejn. L-omilija sabiħa tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma il-lejla fil-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex fejn qiegħda ssir iċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni djakonali ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ Samuel Aquilina mill-Parroċċja ta' San George u Marlon Victor Bajada mill-Parroċċja ta' Kerċem. L-Isqof tkellem dwar il-kwalitajiet veri ta' djaknu għaddej magħżul minn Alla b'mod speċjali biex jikkollabora fil-Ministeru tal-grazzja li huwa jsawwab fuq kull wieħed u waħda minnha. Għal dan is-sagrament u jagħmlu l-weda li jaqdu l-uffiċċju ta' djakni bix-xandir tal-fidi, biċ-ċelibat, bit-talb u bl-ubbidjenza. Wara flimkien mal-Knisja kollha nitolbu l-Alla bl-interċessjon tal-qaddisin sabiex iberikhom, iqaddishom u jikkonsagrom ministri tiegħu nibqgħu bil-qiegħda. L-ewwel li se nassistu huma l-mistoqsijiet li jagħmlu jagħmel l-Isqof lill-kandidati lill-ordinandi biex jagħmlu l-wedjiet tagħhom ta' obbedjenza u fedeltà. L-ordni ta' djakunat jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu ikkonsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Tridu intom b'imħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġejt għall-poplu Nisrani. Tridu iżommu il-misteri tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xxandru bil-fom u bl-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom li tħadnu iċ-ċelibat, tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-għoti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titħlu u f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sijat skont il-kundizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Aziz Samuel, twiet rispett u obbedjenza lili u l-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Aziz Marlon, twiet rispett u obbedjenza lili u l-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Il-wedijiet li għamlu Il-ummu qudiem bil-wifqa. l-isqof iż-żewġ ordinandi fihom ukoll spjega ta' ministeru li huma sejrin iwettqu issa bħala djakni fost l-oħra li jxandru l-kelma talla li jqasmu l-Ewkaristija imma jiġdu wkoll għar-rabta kbira li huma għandhom mal-isqof fil-fedeltà tagħhom leħ u anki Jitolbu il-weda Jeżis. taċ-ċelibat. Lill-Alla l-missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu joġbu jsawwar il-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakunat. Ninżlu arkobtejna. Issa, iż-żewġ ordinandi se jinżlu minn duda għal tulhom fl-art waqt li l-bqija tal-ġemma tinżel arkobteja f'talba waħda sabiħa lill-Alla u lill-Verġni Marija u l-Qaddisin sabiex nitolbu għal dawn ħutna se jirċievu l-ordni ta' djakonat. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Adisa Maria Malha. San Michiel. Angeli Adisa Ta'ala. San Juan Battista. San Giuseppe. Intom il-patriarchi u il-profeti. San Pietru u San Paul. Sant'Andrea. San Juan. Intom l-apostli u l-evangelisti. Santa Maria Maddalena. Intom id-disċipli tal-mulej. San Stefano. Sant'Ignazio d'Antiochia. San Laurenz. San Vincenz. San George. Santa Perpetua e Santa Felicita. Santa Agnese. Santa Lucia. Santa Margherita. Sant'Ursula. Martre Adisa ta' Cristu. San Girgor. Santo Estin. Santa Atanasio. San Basilio. San Efrem. San Martin. San Cirillo, San Metodio. San Giovanni Paolo Tini. San Benedetto. San Francesco.
Francisco San Domingo, San Tomas d'Aquino, Sant'Ignazio da Loyola, San Francisco Saverio, San Filippo Neri, San Giovanni Maria Vianney, San John Henry Newman, San George Breca, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Teresa da Calcutta, Santa Rita, Beato Pio Disa, Beato Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, Beato Carlo Acutis, Intom addis incollata alla, Purihnina mana, min kol deni, min kol dnub, mil mewta dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, lilna midim bin, mexxi l-Knisja tiegħek u ħarrisa, żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, birek dawn il-magħżulin tiegħek, birek u għaddes dawn il-magħżulin tiegħek, birek għaddes u ikkonsagra dawn il-magħżulin tiegħek, jibgħat ħaddiema ġodda l-ħsad tiegħek, ħati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha, u riħnina ma' kull min hu imġarrab, ħawwina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek, Ġesu iben tal-Alla l-ħaj, Kristu isma'na, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu
kienet il-litanija tal-qadisin moment tassew qawwi matul ir-rit tal-ordinazzjoni li issa jkompli bit-talba konsagratorja. Fl-ordinazzjoni diakonali ma hemmx dilka biż-żejt, imma hemm it-tqejt tal-idejn li ifisser il-qawwa speċjali tal-Ispirtu Santu li tinżel fuq dawn il-magħżulin. Nitolbu ħuti Jeżis lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu. Il-qamulej it-talb tagħna fil-ħnina tiegħek. Wettaq fit-tieba u blajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-Ministeru tagħna. Birek u qaddis il-dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna nofruhom għal qadi tal-misteri mqazza tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Inqumu bil-wifqa. Kif għadni kemm semmejt dan il-moment forsi huwa l-aktar sinifikattiv matul ir-rit kollu tal-ordinazzjoni ta' djakni l-isqof fiskiet qiegħed ideħ fuq ir-ras tal-magħżulin l-ewwel jersaq issa djaknu permezz ta' dan il-ġest ta' tqejt tal-idejn Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria. Warajh sieħbu Marlon Victor Bajada mill-parroċċa ta' l-Madonna tas Sokkors u San Grigor il-Kbir f'Takerċem. It-tqejt tal-idejn li nsibuh prattikament f'kull sagrament bħalissa qed isiru wkoll f'diversi parroċċi il-Griżma tal-Isqof fejn l-Isqof li jmexxi wkoll dak is-sagrament jagħmel l-istess ġest it-tqejt tal-idejn b'mod iktar kollettiv fuq l-adolescenti. Issa nisimgħu din it-talba sabiħa pjuttost twila imma tassew sinifikattiva, it-talba tal-konsagrazzjoni jew aħjar it-talba kumana li tolbuk Alla li tista' kollox. Inti tagħti l-grazzi, tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek int kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Int il-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tagħnija b'kull xorta ta' grazzi taqgħadha fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-għaġeb. Inta tija li tikber tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk int waqqaft fija ministeru qaddejs imqassam fi 3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek. Bħalma fil-bidu kont għażilt lil ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu mqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum. Ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu qiegħdu jdejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin ikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-artari mqazza tiegħek. Ibad fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa għal-morda u għal-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħatkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu l-poplu qaddis tiegħek
ħalli jsir jixbaħhom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħira lihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jissoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Talba tas-sew sabiħa li tfisser ukoll il-Ministeru ta' Djakonat tfakkar fl-għażla ta' djakni, l-ewwel 7 djakni fil-kapitlu 6 tal-Atti tal-Apostli, magħżula mill-Apostli nfushom biex jgħinuhom fil-qadi tal-imwejjed, fil-qadi tal-foqra jiġifieri, imma wkoll billi jkunu nies ta' talb u li jxandru il-kelma. Issa il-moment li fih iż-żewġ djakni ġodda diġà libsin l-alba u ċ-ċinglu jiġu mlibsa l-istola illi tintlibes b'mod diagonali fuq is-sider u d-dar tagħhom, kif ukoll id-dalmatika hija l-libsa tradizzjonalment marbuta mal-ordni ta' djakonat, hija l-biss sagru qadim illi ġej minn żmien ir-Rumani imma li kien il-Papa Silvestru l-ewwel fis-seklu 4 li introduċih fil-liturġija Latina għal djakni huwa distintiv biex ngħidu hekk fil-liturġija għal dawk li jaqdu bħala djakni, jintlibes b'mod interessanti ħafna wkoll mill-papiet taħt il-pjaneta għaliex il-Papa wkoll kif sejjaħlu anki il-Papa San Grigorju l-Kbir fil-seklu 7 huwa l-qaddej tal-qaddejja ta' Alla. Id-dalmatika ġiet imlibsa lil dawn iż-żewġ djakni mill-kappellani tal-parroċċi rispettivi tagħhom. Samuel, hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jent fid-dmejr li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Marlon, hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jent fid-dmejr li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Ġest ieħor simboliku tar-rit tal-ordinazzjoni ta' djakni huwa proprju loti tal-Ktieb tal-Vanġelu. Il-Ktieb tal-Vanġelu li huwa miżmum b'tant qima għoża fil-liturġija hekk illi l-Evanġelarju huwa mżejjen b'mod sabiħ anki bil-ġawar kultant. Huwa fdat fidejn dawn id-djakni ġodda x'proprju il-Ministeru proprju ta' djaknu huwa dak illi ixandar il-Vanġelu waqt il-liturġija. Kull meta jkun hemm djaknu waqt qudiesa huwa hu li għandu l-prerogattiva li jxandar il-Vanġelu, imma wkoll id-djaknu għandu il-sejħa illi ifisser il-Vanġelu permezz tal-omelija. Dawn huma kwalitajiet marbuta ma' djakonat fil-Knisja Kattolika Rumana u li issa se naraw lil Samuel u lil Marlon jagħmlu minn hawn il-qudiem. Barra minn hekk, id-djakni huma dawk illi fil-liturġija ipoġġu dejjem l-eqreb lejn l-isqof għaliex għandhom il-Ministeru propju illi jaqdu lill-isqof fuq l-altar. Wara loti tal-Ktieb tal-Vanġelu rajna wkoll il-żewġ djakni ġodda jagħtu s-sinjal tal-paċi lill-isqof u issa qed jiġu ppreżentati lill-miġema kollha mhux biss hawnhekk preżenti fil-katedral imma l-Knisja kollha, d-Djoċesi kollha ta' Għawdex li issa għandha lil dawn iż-żewġ djakni ġodda u dan ġie milquh ukoll b'applaws kif ukoll bid-daqq tal-qniepen tal-Knisja Katedrali. Il-liturġija issa tkompli dik illi fil-qudiesa hija l-liturġija tal-Ewkaristija.
Fil-fatt il-ġenituri ta' dawn iż-żewġ djakni ġodda issa sejrin itellaw l-offerti tal-ħobs u l-inbit fuq l-altar jgħadduhom propju minn idejn id-djakni għalant l-isqof u fuq l-altar huma id-djakni il-ġodda li issa l-ewwel darba jaqdu tant qrib taċ-ċelebrant li huwa l-isqof f'dan il-każ u jieħdu sem billi jaqdu lill-altar waqt din iċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni tagħhom. Sa mis-sekli bikrin tal-ħajja tal-Knisja id-djaknu kellu din il-missjoni duplika. Dik li jaqdi il-mejda tal-Ewkaristija, l-altar, u allura id-djaknu huwa l-eqreb lejn l-altar tas-sagrifiċċju, imma daqstant ieħor illi jaqdi il-mejda tal-foqra. Għaliex l-Ewkaristija tassew issir ħajja fil-qadi tal-aħwa. L-isqof fil-fatt fl-omilija sabiħa tiegħu ħeġġeġ li djakni l-ġodda sabiex ikollhom dik l-istess attenzjoni ta' Alla innifsu fil-ħnina u l-imħabba tiegħu. L-attenzjoni illi hija l-aktar għal-dajjef u għal-batut. Bħalissa qed naraw l-isqof jinċensa lil dawn iż-żewġ djakni ġodda, tempju tal-Ispirtu Santu permezz tal-Magħmudija, imissa bitqejt tal-idejn huma magħżula għal dan il-ministeru partikolari fil-Knisja. Fi żmien sena oħra aktarx naraw lil dawn iż-żewġ żgħażagħ f'dan l-istess maqdes ewlieni tal-Gżira, il-Katedral, bitqejt mill-ġdid tal-idejn imma wkoll bid-dilka tal-griżma imqazza, bid-dilka taż-żejt imqaddes jiġu ikkonsagrati presbiteri. F'ħafna djoċesijiet id-djakonat huwa tarġa qabel il-presbiterat. Dan mhux neċessarjament hekk f'kull djoċesi għaliex f'diversi djoċesijiet madwar id-dinja huwa istitwit ukoll id-djakonat permanenti li huwa appuntu sagrament l-ewwel grad tal-ordni sagri fejn ikun hemm irġiel magħżula sabiex jibqgħu djakni ħajjithom kollha. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Missier Qaddejs, ibnek rid jaħsar riġlejn id-dixxiepli biex jatina eżempju ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġġiet għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispiritu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozzju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozzju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru Qaddejs tiegħu. Huma imexxu bl-imħabba l-poplu Qaddejs tiegħu, imantnuh bil-kelma tiegħu u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabbirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddejs tas-sew int mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmien bitluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw fit-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares titolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek u wara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkun nistgħu niksbu l-wirt mal-Magħżurin tiegħek. Mal-Verġni Mqassa Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli bil-Marti Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek, tul il-mixxa tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet kollha, dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordnati ministri tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Jilqa' tjieba t-talb ix-xewqat ta' din il-familja li jintretta tinġabar madwarek. Qader mis-Sir Ħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jentrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Ista' ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ejjew f'dan il-mument għażiż li fih se jsir it-qarbin imqaddes għal benefiċċju tagħkom it-telespettaturi jew anki semmija li qegħdin issegwu permezz tat-televiżjoni, tar-radijiet, permezz ukoll tal-mezzi soċjali illi ma tistgħux tirċievu lil Ġesu Ewkaristija nagħmlu tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Id-djaknu għandu wkoll is-servizz partikolari waqt il-liturġija tal-Quddisa illi jkun għaddej tal-Ewkaristija. Huwa dak illi għalkemm ma jistax jikkonsagra il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, imma iġor fideħ il-ġisem prezzjuż ta' Kristu u jwasslu fit-qarbin mhux biss fil-Knisja imma wkoll għand il-morda għand dawk illi tassew għandhom bżonn dan l-ikel tar-ruħ illi qawwi wkoll il-ġisem tal-bnedmin. Ninsabu fix-xahar għażiż ta' Ġunju, ix-xahar marbut mad-devozzjoni lejn il-qalb imqazza ta' Ġesu. Din is-sena qiegħda tiġi mfakra 350 sena minn meta il-qalb ta' Ġesu der lil Santa Margherita Maria Alacoque f'Paray-le Monial fi Franza u fdala it-teżori tal-qalb tiegħu. Ejjew aħna wkoll nidħlu nitkennu fil-qalb ta' Ġesu li għandha post għal kull wieħed u waħda minna. Kif qalilna il-Papa il-Jun 14 fl-udjenza ġenerali ta' nhar l-Erba' li għadda, il-qalb ta' Kristu hija l-vera dar tal-ħnina għal kull wieħed u waħda minna. Inqiedu wkoll fil-qalb imqazza ta' Ġesu lil dawn iż-żewġ żgħażagħ Samuel u Marlon illi illum il-Knisja fdathom dan il-ministeru tant importanti li jkunu għaddejja. Ministeru li ma jibqgħux iġorru biss għal sena waħda imma għal ħajjithom kollha. Wara kollox kull saċerdot u jekk iridu ngħidu hekk kull imammet huwa msejjaħ biex ikun għaddej tal-oħrajn. Imma djaknu b'mod partikolari huwa l-għaddej tal-kelma, l-għaddej tal-Ewkaristija.
ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Dawn huma l-kelmiet mill-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 15 illi smajna wkoll fil-Vanġelu magħżula minn żewġ djakni l-ġodda biex ikunu ta' dawl għalihom f'din l-ordinazzjoni. Fil-fatt jitqiedu wkoll fuq is-santa li sejra titqassam milli turi f'din l-okkażjoni il-ħasil ta' riġlejn. Xogħol fil-mużajk maħdum minn artisti Rumeni għal kappella Bizantina il-ġdida tas-Santissimu Sagrament fil-Bażilika ta' San George. Xogħol li ġie inawgurat f'Lulju tas-sena illi għaddiet. Dawn iż-żewġ djakni huma msejħa biex ixerdu din l-imħabba illi ġejja minn Ġesu mill-qalb ta' Kristu u isawbuha fuq dawk kollha illi magħhom ikollhom x'jaqsmu fil-ministeru tagħhom. Il-Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu Dilexit Nos illi tagħna ftit xhur biss wara qabel mewtu għalilna nitlob il-Mulej Ġesu li mill-qalb qaddisa tiegħu inixxu għalina l-koll xmajja tal-ilmaħaj. Ikunu ministri fidili tal-Vanġelu, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk jaħabirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Baxxu raskom għal-barka ta' Alla. Alla li sejħilkom għal-qadi tal-bnedmin fil-Knisja tiegħu jagħtikom ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Amen. Lilkom li tagħkom il-ministeru ħatipirtkaw l-Evanġelju ta' Kristu jgħinkom biex intom u tgħixu skont il-kelma tiegħu, tkunu xhieda tiegħu, kolkom sinċerità u ħerqa. Amen. Lilkom li għamilkom amministraturi tal-misteri tiegħu, jagħtikom li tkunu tixbħu lill-Ibnu Ġesu Kristu u tkunu fid-dinja ministri tal-għaqda u tas-sliem. U lilkom il-koll li tinsabu hawn miġbura, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Marija hija l-qaddejja umli tal-Mulej. Inselmula billi inkantaw flimkien mal-Knisja kollha it-talba sabiħa tas-Salve Reġina. U flimkien mal-kor li esegwixxa f'din il-qudiesa il-Missa De Angelis, inkantaw issa fl-eluq ta' din iċ-ċelebrazzjoni l-innu tal-ġublew, il-ġublew tat-tama li jimlina l-koll b'tama kbira fi Kristu Ġesu, tama li ma tqarrax.
Meta tamitna int ħuġġiġa vera, bil-kant tagħna ġieħ u imantuk, nifsek frisk jimlina bħajja ġdida, fik nafdaw, fit-triq gwida nżommuk. Ir-ritornell sabiħ ta' l-innu tal-ġublew illi bih tinalaq din iċ-ċelebrazzjoni waqt li rajna niżla lura lejn is-sagristija l-proċessjoni bis-saċerdoti, id-djakni il-ġodda flimkien ma' Monsinjur Isqof. Issuma jieħdu wkoll ritratt tal-okkażjoni miegħu fuq il-Presbiterju quddiem l-altar maġġur ta' din il-Knisja Katedrali. Minn fejn lejla wassalnilkom din l-ordinazzjoni sagra, l-ordinazzjoni ta' żewġ djakni ġodda għad-Djoċesi ta' Għawdex, Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George fil-Belt Victoria, Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'Takerċem. Grazzi ħafna lil dawk kollha li għamlu din ix-xandira possibbli, lil dawk illi kienu qegħdin isegwuna mid-djar tagħhom lilkom allura eżis telespettaturi kif ukoll semmija grazzi partikolari l-istazzjonijiet tat-televiżjoni UTV u Shake li xandru din iċ-ċelebrazzjoni fuq il-frekwenzi tagħhom kif ukoll diversi radijiet komunitarji illi ingħaqdu magħna. Nirrakkomandawkom kif nagħmlu dejjem biex nitolbu għal dawn id-djakni ġodda imma wkoll għal aktar vokazzjonijiet mill-Knisja f'Għawdex imma wkoll mill-Knisja Universali. Infakru wkoll li fil-jiem li ġejjin se nkunu qed niċċelebraw mhux biss is-solennità tal-ġisem quddiem imqazza tal-Mulej Corpus Christi nhar il-Ħadd li ġej, imma proprju it-tnejn imbagħad se niċċelebraw ukoll fid-Djoċesi ta' Għawdex is-solennità trasferita, il-festa tas-sejħa tal-Madonna il-Verġ Imbierka lil Carmine Grima u Francesco Portelli f'Tapino. Għalhekk inħeġġukom ukoll tingħaqdu magħna fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi għal xandiriet ta' dawk iċ-ċelebrazzjonijiet nhar it-tnejn mis-Santwarju ta' Pinu, żewġ pontifikali wieħed filgħodu fid-9 u l-ieħor fil-għaxija fis-7:30. Inħallukom b'silta sabiħa mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Dilexit Nos dwar il-qalb ta' Ġesu. Nitlob lil Mulej Ġesu li mill-qalb qaddisa tiegħu inixxu għalina l-koll xmajjar ta' il-maħaj biex ifejqu l-ġrieħi li bihom nifnu lil xulxin, biex isaħħu l-ħila tagħna li nħobbu u naqdu, biex iħeġġuna nitgħallmu nimxu flimkien lejn dinja ġusta, solidali u fraterna. Dan samgħat niċċelebraw ħinja u maqudin il-festa tat-tieġ fis-saltna tas-Smewiet. Ikun hemm Kristu irxoxt li jġib isliem fost id-differenzi kollha tagħna, bid-dawl li jiddibra waqfien mill-qalb miftuħa tiegħu. Ħadkun imbierka għal dejjem. Francesco Piottart mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex iselmilkom u jagħtikom il-kumplament tal-lejla tajba.